disatamejju San George Preka, saċerdot Malti u fundatur tas-Soċjetà tad-Dutrina Nisranija. Għex bej l-1880 u l-1962. San George Preka twilet il-Belt Valletta nar 12 ta' frar. Il-ġenituri tiegħu kienu Vincenzo Preka u Natalina Cervalo. Il-ħajja Nisranija bdija fis 17 ta' frar meta tammet fil-Knisja ta' Santa Marija tal-Portu Salvu jew ta' San Domingo fil-Belt Valletta. Ma kienx jinqala wis għall-lob, imma ġieli daħal f'xi bawxata. Darba, wieħed żagħżugħ b'saħħtu dendlu maċ-ċinta ta' San Gejtanu u Werwru. Ta' madwar 17-il sena ħdejn il-Malta l-Florjana iltaqa' ma' wieħed mill-alliema tiegħu tal-liċeo, Dun Ercole Mampolio, u dan qallu: Preka, int qatt tikber u nies li jirrispettaw lill-Alla jidħlu fil-familjarità miegħek u int magħhom. Int qatt issib xortik permezz tagħhom u huma qatt isibu xortihom permezz tiegħek. Wara l-istudji tiegħu fil-liċeo daħal is-seminarju jitħejja għal saċerdot. Fit-8 ta' April tas-sena 1905 miet Dun Alwiġ Galia, il-konfessur ta' George. Preka kien jirrakkonta li ftit wara mewtu Dun Alwiġ derlu f'ħolma u qallu: lilek Alla għażlek biex tallimlu il-poplu tiegħu. F'żożitu dan il-kliem ta' Dun Ercole sar velità meta biskuża ta' sigarett tħabbeb ma' grupp ta' żgħażagħ tal-Uċitu fil-ħamrum. Ftit qabel ma ġie ordnat saċerdot, George Preka żviluppa komplikazzjonijiet fil-pulmun u skont il-professur ma kienx fadallu wisq ħajja. Imma Alla riet mod ieħor u nhar 22 ta' Diċembru tas-sena 1906 ħa l-Quddiesa. Beda jlaqqa lil grupp ta' żgħażagħ u nhar 2 ta' frar iltaqgħu fil-Knisja ta' Nuzzo il-Ħamrum għal lezzjoni tiegħu. Nhar is-7 ta' Marzu iltaqgħu għall-ewwel darba f'post ċkejken li kienu krew f'numru 6 triq Fraddiegu il-Ħamrum. Dawn iż-żewġ dati jimmarkaw it-twaqqif tas-Soċjetà tad-Dutrina Nisranija, grupp ta' żgħażagħ lajċi iffurmati fil-ħajja tar-ruħ u fil-prinċipji tal-Reliġjon Kattolika mibgħuta biex jgħallmu lill-poplu. Laqda waqfa minn Dun George kella il-momenti ibsin tagħha. Fl-1909 Dun George irċiva l-ordni li jagħlaq l-oqsma kollha. Il-qaddej ta' Alla obda biqsim il-qalb iżda mingħajr tlaqliq. Kienu l-kappillani stess li insistew li tiġi revokata l-ordni tal-Vigarju Ġenerali Monsignor Salvatore Grek. Bej l-1914 u l-1915 bdew jidru fil-ġurnali lokali xi artikli kontra l-mużew li kienu mimlijin disprezz u inġurji. Dun George impona fuq il-membri tiegħu il-vot jew weda tal-mansuetudni li biha intrabtu li jaħfru mill-qalb lil min ikażbarhom u kien jinsisti magħhom biex iħobbu id-disprezzi u ma jħallux lil dawn itelfulhom il-paċi ta' qalbhom. Fl-1916 l-Isqof Don Mauro Caruana ordna li ssir inkjesta dwar is-soċjetà. Wara ħafna taħbit u umiljazzjonijiet għal fundatur, l-istess Isqof Caruana approva is-soċjetà. Id-dikriet tal-erezzjoni kanonika iġib id-data ta' 12 ta' April tas-sena 1932. Għalbidu, Dun George sejjaħ laqda tiegħu xirka ta' ulijiet il-Papa, għaliex ridt jisħaq fuq il-lealtà lejn il-Papa. Intant iżda kważi bċajta il-post fejn kienu jintaqgħu l-ewwel soċi ingħata l-laqam ta' mużew u biż-żmien il-laqam tal-post sar l-isem tal-laqda u baqa'. Dun George fassal akrostiku għall-kelma mużew bil-Latin mallem li kien id-dinja kollha timxi fuq l-Evanġelju.
Il-fera tan-nisa bdiet raħal ġdid fl-1910 blajnuna ta' Ġannina Kutajjar li wara saret l-ewwel Superjura Ġenerali. Dun George kien magħruf ma' kulħadd bħala bniedem ta' Alla u n-nies kienu jfittxuh biħġarhom għax kliemu ma kienx dak tas-soltu, kliemu kien iqanqal il-qlub ta' kulħadd. Fuq kollox in-nies jibqgħu jiftakruh għall-imħabba li kellu lejn Alla u lejn il-proxmu. Kien bniedem ta' umiltà tant li xtaq li ma' mewtu jintesa, ħajtu kienet priedka ta' mansuetudni, kien jimxi bil-ħlewwa ma' kulħadd u jaħfer b'mod sinċir lil kull min jagħmilu d-deni. San George ma qatx lura milli jgħallem bil-kidba minkejja l-kwistjoni li kien hawn f'Malta bejn it-Taljan u l-Ingliż. Dun George għallem u kiteb bil-Malti il-lingwa tal-poplu biex żgur jifhem kulħadd. Il-publikazzjonijiet tiegħu bejn kodba u fuljetti ilaħqu mal-150. It-talb tiegħu li minnu waslilna ħafna u fuq bosta suġġetti jikxef li dun George kien ruħ mistika medija tfittex lil Alla biss. Mhux tab xej li kien konfessur infittex ħafna għall-pariri u jider li Alla saħan sitra inqeda bih biex ta' il-fejqan lil xi wħud. Il-karizma tiegħu li jgħallem għadha ħajja u l-vokazzjonijiet fis-soċjetà tiegħu dejjem jiżdiedu. Fi żminu Don George innifsu bat sitt membri biex jevanġelizzaw fl-Awstralja. Bħalissa s-soċjetà tal-mużew għandha wkoll djar tat-tagħlim u skejjer fis-Sudan, fil-Kenja, fil-Peru, fl-Londra u fl-Albanija. Dun George preka ħadem kemm fela biex ixerret it-tagħlim tal-Evanġelju fil-Gżejjer Maltin. Bla dubju kien apostlu tal-kelma ta' Alla, speċjalment tal-Evanġelju li kien isejjaħlu leħen il-maħbub. Kien jaqra l-qlub tal-bnedmin u kien imżejjem bid-don soprannaturali li jħabbar bil-qudiem dak li kellu jseħ. Kien dana kollu saċerdot ta' umiltà kbira, twajjeb, ħelu, ġenerus. Kien raj qaddis tal-poplu ta' Alla. Stinka ħafna biex tinxteret id-devozzjoni lejn il-misteru tal-inkarnazzjoni. Sa mill 1917 beda jqanqal il-qima lejn il-kliem mill-Vanġelu ta' San Ġwan, verbum dei caro factum est. Riet l-soċjetà jilbsu beċ b'dan il-kliem. Mill-1921 ħassib li f'kull raħal u belt lejliet il-miliet tiġi organizzata dimostrazzjoni għad-durur ta' Ġesu bambin użanza li daħlet sew fost id-drawwiet sbieħ tal-miliet Malti. Fil-mumenti diffiċli ta' ħajtu u tas-soċjetà tiegħu, Dun George preka tgħallem jafda fil-ħarsin qawwi ta' Sittna Marija. Nhar il-21 ta' Lulju tas-sena 1918 inkiteb bħala terzjarju Karmelitan u fil-professjoni li jagħmel f'Settembru tas-sena 1919 għażem l-isem ta' Patri Franku. Riet li t-tfal kollha li jattendu l-mużew jinkidbu fil-labtu tal-Karmlu u kellu devozzjoni speċjali li il-Madonna tal-Bon Kunsill. Xerrat kemm felaħ id-devozzjoni lejn il-medalja mirakuluża u minħabba fekk il-Knisja tad-Dar Ċentrali fi Bla tal-Bajda hi iddedikata lila. Fit-2 Ottubru tas-sena 1952 il-Papa Piju 12 ħatar lil Dun George bħala kamrier sigret bit-titlu ta' Monsinjur. Dun George tnikket ħafna minħabba din l-ortofirċenza. Dun George preka miet fid-dar San Gaetano triq il-parroċċa Santa Venera Malta nar il-ħamis fil-għaxija 26 ta' Lulju tas-sena 1962. Huwa riet funeral sempliċi, iżda sarlu wieħed li fih ħadu sem l-ogħla awtoritajiet tas-soċjetà Maltija u eluf kbar ta' nies. Indifen fil-kripta taħt il-Knisja tal-Madonna tal-Medalja Mirakuluża fi Bla tal-Bajda li malajr saret post ta' pellegrinaġġi. Il-miraklu approvat għall-beatifikazzjoni sar fraħal ġdid nar it-tlieta ta' frar tas-sena 1964.
meta Charles sammit Hendrik fiq f'daqqa minn distak tar-retina wara li hija taħt rasu relikwa ta' Dun George. Il-kawża ta' beatifikazzjoni tiegħu ġiet mibdija fl-1975. Dun George kien iddikjarat beatu fid-9 ta' Mejju tas-sena 2001 mill-Papa Giovanni Paolo t-tieni waqt quddiesa ta' beatifikazzjoni fuq il-Fosos tal-Floriana, Malta. Huwa kien ikkanonizzat mill-Papa Benedittu 16 li sejjaħlu ħabib ta' Ġesù u iddikjara li San George Preka huwa t-tieni missier tal-fidi tal-poplu Malti u Għawċi. Il-festa liturġika tiegħu taħbad fid-9 ta' Mejju. Nitolbu lill-Alla bl-interċessjoni ta' San George Preka. Wara l-fejqam merikulus ta' tarbija, Erik Catania, ftit wara il-beatifikazzjoni, Dun George ġie iddikjarat qaddis f'Ruma nar il-festa ta' Trinità Qaddisa il-ħadd 3 ta' Ġunju tas-sena 2009. Nar 8 ta' Novembru tas-sena 2009 ġiet inawgurata l-ewwel parroċċa f'Marta iddedikata lil dan l-ewwel qaddis Malti fiż-żona magħrufa bħala s-Swatar. Qari mill-ittri ta' San George Preka, saċerdot, ittra li Rachele Camilleri fis-26 ta' Ġunju tal-1934, arkivju ta' Soċjetà ta' Dutrina Nisranija Malta, bit-titlu It-Talim u Walajn ta' Kulġid. Inkellmuhom l-itfal fuq Alla, fuq il-Novissimi u fuq il-ħajja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, fejn naraw tant eżempji ta' umiltà, ta' karità, ta' mansuetudni, ta' paċenzja. X'ħasra hawn mad-dinja kollha akkawża tan-nuqqas tat-tagħlim. Għalhekk nagħmlu kemm nistgħu biex niġbdu żgħażagħ ta' xi speranza u fuq kollox nitolbu l-padrun tal-ħsad li anqal u li jibgħat hu stess floqsma ħafna soċi. Biżejjed li jinnejdlek li l-Ispirtu Santu jara wisq sbieħ issa għajn ta' dawk li jgħalmu ħwejjeġ tajba, ħwejjeġ tal-paċi. Il-koll intom f'idejn Alla u għalhekk qatt m'għandkom tiddejqu għaliex fl-ebda ħaġa ma jonqoskom. Intom qegħdin tagħmlu l-missjoni tal-Maħbub Ġesù m'allen wieħed tal-bnedmin li ġie fid-dinja biex jilluminha bit-tagħlim tiegħu. Dan it-tagħlim tiegħu li aħna qegħdin nikkomunikawh lil-min ma jafux u nagħmlu kuraġġ lil xulxin biex ngħixu l-ħajja spiritwali li hi tant triq dejqa. Jiena kuljum nirrikmandakom fil-quddiesa u nitlob l-Alla l-koll kemm aħna jagħmel miserikordja magħna. O xunur li Alla tant ma jistux joġbu jinqeda bina għal servizz hekk ħelu, hekk glorjuż, hekk importanti. Aktar ħsibijiet ta' San George Preka. O Alla, int ħlaqtna għalik u ħlaqtna biex nejxu għalik dejjem. U li mammutu qatt hekk aħna inħarsu il-ġustizzja tiegħek. Satana qattilsa mill-bidu mimli qejra għalina l-bnedmin bil-qerq tiegħu daħħal fid-dinja id-dnub u l-mewt. U inti għal din id-disgrazzja li ġiet fuqna bid-dnub oriġinali ftaħt it-teżori tal-ħnina tiegħek. O Alla, inkompensibbli fil-ġudizzji tiegħek u f'kollox, inta sew tobot id-dnub iżda tippermettih għalkemm ma tridu qatt. Xerdu ma kullimkien bil-kelma u bl-eżempju id-dawl tad-dutrina tas-saħħa. U intom qatt tiddu bħal kwiekeb meta intom tkunu kawża volontarja li d-dnub jiġi evitat minħabba fit-tagħlim li intom tkunu tajtu, Alla jbirek mhux biss lil dak li jkun ġab rebħa fit-tentazzjoni, iżda wkoll lil dak li jkun qalmu, u anki lil dawk ukoll li jkunu ikkoperaw biex isir it-tagħlim. L-Ispirtu ta' Alla huwa spirtu ta' mħabba, għaliex Alla huwa mħabba,
u kwalunkwe mħabba flatti taħħa timxi wis il-bot minn kull xorta ta' deni. Min ma jaħfir żgur li mhux iben tal-la mis-sir ħanin ta' kulħadd tajbin u ħsiena. Minnu li jħares lejn il-kurċifiss u ma jikwitax f'mistrieħ perfett. Tnubietek ibeżżawk, stħajjel li l-kurċifiss jgħidlek ħares lawn u kwieta għax jien ħallas talik. Xi ħadd ġab ruħu ħażin miegħek, stħajjel li l-kurċifiss jgħidlek ħares lawn u kwieta għax jien għamilt il-ġid u ħalsuni b'deni. Inti mweġġa jew imnikket, stħajjel li l-kurċifiss jgħidlek ħares lawn u kwieta għax jien innoċenti f'baħar ta' wġieħ u ta' niket. Tinsab inti nieqes minn xi ħaġa, stħajjel il-kurċifiss jgħidlek ħares lawn u kwieta għax jien imsalla parwien. Inti mseblaħ, stħajjel il-kurċifiss jgħidlek ħares lawn u kwieta għax jien Alla oġġett ta' tmaqdir, ta' żufjett u ta' daħk. F'kelma waħda, f'kull stat tiegħek spiritwali għandek issib dejjem faraġ x'tiġbed minn Kristu Kurċifiss li jgħid lil kull min ħares lejh li kollox jispiċċa mal-mewt, delizzji u biki. Ara qatt taħseb li jien spiritwali jekk biex timita titfa' għajnejk band oħra ħlief fuq il-Kurċifiss. Kristu waħdu biss it-triq, is-sewwa u l-ħajja, u ħadd ma jasal fis-saltna tal-paċi ta' dejjem ħlief permezz tiegħu biss. Tfittex il-pjaċiri li għaddu, kun naf li m'intix skultur vera ta' Kristu, li bata għalina u ħallilna l-eżempju biex nimxu warajh li dnub ma għamilx. Iddeċidi imela li quddiem it-tbatija tgħid sinċerament u salib is-sliema għalik. Alla missier, jina nemmen li jint kapaċi toħroġ it-tajjeb anki minn esperjenzi ta' tbatija u mill-iżbalji kbar li nagħmlu aħna l-bnedmin. Enni, biex l-iżbalji li għamilt jiswewli biex nitgħallem minnhom jien u anki ħaddieħor. Sinjur Alla, għatini l-paċi tiegħek. Iż-żmien li modi nħares lejh u nsewwet qalbi għannu qasijiet ta' attenzjoni fuq il-liġi tiegħek. Iżda jien naf li int il-missier tagħna u li aħna wliedek, kreaturi ta' jdejk, u bekk jiena nistrieħ fik meta nerħi ruħi fl-idejn tiegħek. U int, kemm qed timita lil dan il-qaddis Malti li jagħmel bosta ġid f'pajjiżu f'pajjiżna. Talba, mulej ġesu, nitolbuk sabiex it-talim u l-eżempju li tagħna San Giorgio preka jkunu ta' salvazzjoni għar-ruħna, jalla l-vokazzjonijiet tas-soċjetà tal-mużew jibqgħu jiżdiedu. U din li ġejja hija talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, int sejjaħt lis-saċerdot tiegħek San Giorgio preka għall-Ministeru tal-Evangelizzazzjoni. Għatina nitolbuk li mħeġġin bit-talim tiegħu u msaħħin bl-interċessjoni tiegħu aħna wkoll naħdmu bla-għeda għas-saħħa tad-dinja u nħabirku biex jitkattar il-att ta' dawk li jemnu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.